Minkejja l-appelli tal-Union ħaddiema Maqudin u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba biex il-Gvern jippubblika l-kuntratti kollha mal-Vitals dwar il-privatizzazzjoni tal-Isptar Kering-Grek, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u l-Isptar San Luqa, il-Gvern baqa' jżomm il-pożizzjoni tiegħu li ma jippubblikax dan il-ftehim li ma ftehim u kruċjali għal ħaddiema. Dwar din is-sitwazzjoni Net Television tkellem mal-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella. Sa issa ma rajt l-ebda żvilupp min-naħa tal-Gvern, il-sitwazzjoni tagħna tibqa' waħda l-istess, aħna bħala UHM flimkien mal-mam ħadna pożizzjoni jekk l-affarijiet mhux se jkunu ċari għalina, aħna ma nistgħux nagħtu parir lill-ħaddiema, aħna il-konsulenti tal-ħaddiema. Bħalma l-Gvern għandu l-konsulenti tiegħu, bħalma l-Vitals għandha l-konsulenti tagħha, il-ħaddiema għandu l-konsulenti tiegħu. Jien ma nagħtix parir li dawk il-ħaddiema japprovaw lill-UHM biex tmur tagħmel firma tagħha. Għax għalissa għadna qegħdin naraw tkeġweġija ta' affarijiet. Għal-UHM irid ikun il-Gvern li jagħti l-informazzjoni meħtieġa u d-dettalji. Il-Gvern l-ewwel li jrid hija jinżel, il-Gvern prova li joħroġu barra mix-xena u jibgħat il-Vitals għand il-UHM. Aħna għalissa mhux qed nitkellmu fuq Vitals, l-ewwel jiġru l-affarijiet qed macro level. Il-Gvern hawnhekk qed jaqbad u jagħmel servizz essenzjali, mhux biss pubbliku, imma huwa essenzjali, nagħmluha dik id-differenza. Tajjeb u jtieħ lis-settur tal-privat biex jieħu ħsiebu. L-ewwel domandi li jridu jiġu indirizzati huwa mal-Gvern. Anke żied u iżjed għax il-Gvern qal li ħajbqa' l-employer ta' dawn il-ħaddiema. Ma iżjed u iżjed irrid nara li nagħlaq l-ewwel mal-Gvern. Tajjeb, imbagħad immur nitkellem ma' kwestjoni tal-Vitals. Din istorja mtabna minn skandli u kontroversi. Din istorja kienet imdalma u mċajpra b'sitwazzjonijiet li tlaqna minn tal-Panama u affarijiet hekk ukoll. Aħna minnielu offerta lill-Gvern u għadnielu aħna għandna bżonn il-barrani biex jaqgħad il-ħaddiema tagħna, il-fizioterapisti, l-allied health workers kollha, il-nursing aides, aħna ma nistgħux nagħmluhom f'kooperattivi tal-ħaddiema u ħallas lil dawn in-nies biex jagħtu s-servizz għaliex aħna nagħtu 50 miljun lill-barrani biex iħaddem in-nies tagħna. Maħniex kapaċi aħna nagħmluh dan ix-xogħol. Il-UHM tikkritika l-mod kif saret din il-privatizzazzjoni issostni li anke investituri Maltin kienu kunu kapaċi jwettqu dan l-investiment. Anka l-investituri lokali wkoll kienu kapaċi jipprovdu l-200 miljun, però xi raġuni jew oħra ma ninsewx. Lil dawn il-Vitals tajnihom kollox, jieħdu ħsieb il-ġebel, ibajdu, jarmaw l-equipment, jieħdu ħsieb il-ħaddiema, jieħdu ħsieb it-teatri tal-operazzjonijiet kollox huma jagħmlu. Jiena kif jgħid l-Ingliż, don't put all your eggs in one basket. Minkejja l-weda li l-Gvern kien se jippubblika l-kuntratti kollha ewlenin, sa issa din il-weda għadha ma nżammitx bil-ħaddiema jibqgħu fil-għama dwar il-futur tagħhom.